Barbari bis-Center kien b'dan il-mod li d-Deputat Nazzjonalista tal-Establishment Albert Buttigieg iddeskriva lil kaċċaturi Maltin u Għawġin meta kummenta fuq il-mezzi soċjali f'aħbar brabta mal-kaċċa. Din mhix l-ewwel darba li Buttigieg infex f'attakk fuq il-kaċċaturi u anke n-nassaba. Saħansitra fl-ewwel diskors tiegħu fil-Parlament tliet snin ilu u kien iddedika parti minn dak id-diskors inawgurali biex jattakka lill-kaċċaturi u n-nassaba. Fid-dikjarazzjonijiet tiegħu id-deputat li ironikament ġej minn San Ġiljan li jiċċelebra l-qaddis patrun tal-kaċċaturi kien anke qabbel il-kaċċa mal-ħajja f'Lerien. Is-sena li għaddiet Buttigieg żied l-attakk tiegħu fuq il-kaċċa u l-insib meta qal hekk. Jiena naħseb li huwa wasal iż-żmien ngħidu isma' jekk kienet xi ħaġa tradizzjoni tajba, ommi kienet taħsel bidejja, ma jfissirx baqgħet taħsel il-bidejja issa. Jiġifieri qabel konna nsajru bil-kenur fuq il-ħatab. Aħna meta konna ngħixu fil-Lerien, konna ma nafx konna nagħmlu, ma bqajniex. Naħseb wasal il-mument li ngħidu isma' il-kaċċa, jiġifieri l-qtil tal-asafar, propju huwa xi ħaġa li hija diżumana kważi. Fiż-żewġ okkażjonijiet Bernard Gregg dakinhar kap nazzjonalista ma kienx ikkundanna d-diskors ta' Buttigieg u issa jiem wara li sejjaħ lil kaċċaturi Maltin u Għawġin bħala barbari l-Partit Nazzjonalista u anqas il-kap nazzjonalista Alex Borg ma ħarġu jikkundannawh. Il-Partit Nazzjonalista għandu track record twil ta' ħidma kontra d-delizzi u d-dilettanti tal-kaċċa u l-insib f'pajjiżna bil-kontra ta' gvernijiet laburisti li minkejja l-ostakli kollha, inkluż dawk mill-Unjoni Ewropea, baqgħu dejjem jiddefenduhom. Sta dan it-tant f'reazzjonijiet separati kemm il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri li hu responsabbli mid-delizzi tal-kaċċa u l-insib f'pajjiżna kif ukoll id-deputata laburista Abigail Camilleri ikkundannaw l-attakk tad-Deputat Nazzjonalista bħala kliem li jinstiga il-mibeda.